It-tlieta filgħodu fil-qorti komplit tinstema' l-kumpilazzjoni dwar il-qtil ta' Bernice Cassar bir-raġel tagħha qed iwieġeb mhux ħati li fit-22 ta' Novembru li għadda wettaq dan id-delitt f'Kordin. Dan hekk kif fis-seduta il-prosekuzzjoni kkonfermat li resqet il-provi kollha. Id-difiża min-naħa tagħha li hija mmexxija mill-avukat Franco De Bono talbet għal kopja tal-inkjesta li kienet ordinata mill-Gvern wara li seħħ dan id-delitt. Inkjesta li sabet nuqqasijiet fil-management tal-Pulizija minħabba li m'hemmx riżorsi biżżejjed. Rodri Cassar qed jiġi mixli bi 15-il akkuża u kien l-ewwel persuna f'pajjiżna li ġiet akkużata b'femiċidju volontarju, verżjoni aggravata tar-reat ta' omiċidju. Dawk akkużati b'femiċidju ma jistgħux ikomplu jargumentaw li wettqu reat ta' passjoni, waħda mill-linji ta' difiża l-aktar użati f'każijiet bħal dawn. Fil-każ ta' Bernice Cassar, il-vittma kienet resqet diversi rapporti ta' vjolenza domestika kontra żewġa li waslu biex il-pulizija tressaq akkużi kriminali kontra r-raġel tagħha f'Mejju li għadda. Il-koppja kienet ilha miż-żewġa 9 snin. Il-qorti kienet ordinat lil Rodri Cassar biex ma javviċinax lil martu waqt li l-koppja kienet għaddejja minn proċess ta' separazzjoni. Iżda allegatament l-akkużat kiser ripetutament dik l-ordni ta' protezzjoni mogħtija mill-qorti. Il-każ se jkompli fl-10 ta' Mejju fl-10:30 ta' filgħodu.